Partita neqsa minn l-azzjonijiet perikolużi għajra l gowls fi spazju ta' minuta, gżira u valletta spiċċaw f'parità ta' wieħed L-ewel attak tal-partita u wasal minn gżira fl ewwel minuta ndirizzat lejn il-lasti ta' valletta. Joħroċi salva tajjeb gwannone. 32 minuta xutta borer ferm il-bot min l ta' valletta. Pero gżira kienu ferm attivi fil-ġirijiet taħħom u bil-kontrattakki minuta wara, daħal maja f li jiftaħ l-skor id daħta ta' ras tard tart li marne xilu xiet wara li kien attent u ħaret f-moment opportun. 44 minuta rajna xut dirett ta' kur jurriċ indirizzat dirett lejn l lasti li ma' fettaħx l-skor. l ewwel taqsima tala minnajr ebda għol ma ta' t-tini ta' sima Valletta ta' il jilabu baxar players me ta' d-dakla kera tal l-golkiper Gwannone fu l-attakanta għzira karta ħamra diretta minn Petrovic għall pitch campus biċ jitħol jensċini opportunita ta' d-deppa l-għzira fi 63 minuta meta ta' kien Pizani li tefa l-ballun fuq muskat ballun li għadda barra xut ta' Steve Pizani 65 60 minuta wara l-ċiva min Kozic ballun jihor mitlu fa l-għzira 79 minuta konklużjoni ta' xerri per ossikazzja u mid-divisa ta' valletta li għadda barra. Valletta fetħu l iskor fit-80 minuta, d-divisa ta' gżira naqset mill-li t ballun Is-set pista valletta daqta rasta kurjurieċ biex bat kien is sostitut Tristin Karwana li b'da' ta' ma falliex. Valletta pero ma tanġdamu jgawdu tan il gowl li x-minuta biex wara kienu gżira li ġabu droid daqta rasta Maxwell Maja. Li tefgħu ċini, riżultat finali gżira wieħed, valletta wieħed, jovi plejer tal loba Maxwell Maja plejer ta' gżira, referita' l-partita Slobodan Petrović.